l-aktar minn 100 sena, il-furnar tal-Maple uża riċetta li ilha fil-familja sa mill-ewwel ħobża. It-tradizzjoni ta' prodotti ġenwini kibret biex taqdi aktar mill-bżonnijiet tal-lum il-ġurnata u li joqdu l-gosti ta' kulħadd. B'aktar varjetà ta' prodotti u bil-konvenjenza li aħna magħrufina liha, illum tista' wissibuna madwar Malta kollha. Bil-passmaġġa tal-ħajja tiegħi, moħi mistrieħ li għandi il-Maple insib dak kollu li jkolli bżonn fil-ħin li għandi bżonnu.